Bl-isem ta' Kartolina l-Istrina l-kumpanija MaltaPost qed bih pakkett ta' Tmien Kartolini il-koll b'messaġġ partikolari bris il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Fl-uffiċċju tal-MaltaPost fal-Qurmi, l-uffiċjal tar-reklamar Mary Grace Farrugia spjegat li l-Fondazzjoni avviċinat lill-kumpanija biex tgħinha tirkupra ftit mit-telf li sofrit kawża tal-pandemija tal-COVID-19. Flimkien ħarġu b'inizjattiva biex il-qligħ kollu minn dan is-sett ta' kartolini imur għall-Fondazzjoni. 3 kartolini għandhom ritratt ta' pitturi antiki li juru x-xena ta' natività. 3 oħra huma parti mill-kapolavur ta' Giuseppe Calì li jinsab fil-kopla ta' Ħallija, filwaqt li 2 l-oħra huma frott talent lokali. Fil-bidu ta' Ottubru, flimkien mal-Art ID konna ħriġna koll biex artisti lokali jibatunna arti relatati mal-Milied u irċevejna 40 submission u għażilna 2 minnhom. L-uffiċjal tal-MaltaPost spjegat li din mhix l-ewwel darba li l-kumpanija qed taħdem id-fit mal-Fondazzjoni li kontinwament tkun ta' spalla l-persuni b'mart kroniku u b'diżabilità. Għaldaqstant appellat biex min jixtieq jibgħat xi kartolina lil xi ħadd jagħmel dan fl-istess waqt li jgħin lil minnu fil-bżonn. Din is-sena minħabba limitazzjonijiet tal-pandemija, il-Milied se jkun wieħed differenti mis-soltu. Forsi se nintaqgħu inqas mal-ħbieb u l-familjari, però permezz dan is-sett nistgħu nibagħtu l-messaġġi ta' ferħ lill-familjari u l-ħbieb illi forsi maħniex se narawhom. U min ikun qed jagħmel dan ukoll ikun qed jgħin il dak li minnu fil-bżonn. Is-sett Kartolina l-Istrina jinsab għal-bejħ mill-ferat postali kollha madwar Malta Għawdex, kif ukoll online fuq www.maltapost.com/Christmas cards u mill-Palazz Presidenzjali fil-Belt u l-Palazz ta' Sant'Anton.